Kapitlu 19. U l-bliet ta' Sodoma kellhom 4 mħalfin għal 4 tibliet. U dawn kien jisimhom Serak fil-belt ta' Sodoma, Sarkad f'Gomorra, Zebnak f'Adam u Menon f'Sebojim. U Eliezer il-qaddej ta' Abraham tom ismijiet differenti. U hu biddel Serak f'Sarka, Sarkad f'Sakrura, Zebnek f'Kezobim u Menon f'Mazlodin. U bir-rieda tal-4 imħalfin tagħhom in-nies ta' Sodom u Gomorra bnew sodod fit-toroq tal-ibniet. U bir-rieda tal-4 mħalfin tagħhom in-nies ta' Sodoma u Gomorra bnew sodod fit-toroq tal-ibliet. U jekk xi raġel kien imur f'dawn l-artijiet kienu jaqbduh u jaħduh għal waħda minn dawn is-sodod u jġaluh bil-forza biex jimtet fuqha. U kif ikun mindut 3 irġiel kienu jkunu ħdejn rasu u 3 ħdejn saqajh u kienu jkejluh skont it-tul tas-sodda. U jekk ir-raġel kienu jkun inqas mis-sodda, dawn is-6 irġiel kienu jiġbduh minn kull tarf u meta kien jokrobilhom ma kienux iwiġbuh. U jekk kien ikun itwal mis-sodda, kienu jresqu ma' xulxin iż-żewġ naħat tas-sodda minn kull tarf sakemm ir-raġel ikun kważi wasal f'xifer il-mewt. U jekk ikompli jokrobilhom kienu jwiġbuh billi jgħidu hekk jiġri lir-raġel li jiġi fartna. U meta l-irġiel semgħu b'dawn il-ħwejjeġ li n-nies ta' Sodoma kienu jagħmlu, dawn żammew lura milli jmorru hemm. U meta xi raġel fqir kien imur farthom, kienu jagħtuh fidda u deb. U jġalu li tinħareġ proklama fil-belt kollha biex ma jingħatax loqma ħobs biex jiekol. U jekk il-frustier kien jieqpa' hemm għal xiem u jmut bil-ġuħ għax ma kienx kapaċi jakkwista loqma ħobs, imbagħad mal-mewt tiegħu in-nies kollha tal-belt kienu jmorru u jieħdu l-fidda u d-deb tagħhom li kienu tawh. U dawk li setgħu jarfu l-fidda jew deb li kienu tawh kienu jieħdu lura. U mal-mewt tiegħu kienu jneżżawh mill-ilbis tiegħu u kienu jiġġieldu fuqhom u dak li jirbaħ fuq il-ġar tiegħu jieħodhom. Wara mbagħad kienu jġorru jitfnuh tax-xi ftit arbuxelli fid-deżert. Hekk kienu jagħmlu ta' kuljum li l-kull min kien imur għandhom u jmut f'farthom. U meta għadda iż-żmien Sara bagħtet l-Eliezer Sodoma biex jara lil Lot u jistaqsi dwar il-benesseri tiegħu. U Eliezer mar Sodoma u ltaqa' ma' raġel ta' Sodoma jitqabad ma' frustier. U r-raġel ta' Sodoma neżza lir-raġel fqir mill-ħwejjeġ kollha tiegħu u telaq minn hemm. U dan ir-raġel fqir sejjaħ lill-Eliezer u talbu bil-ħniena biex jgħinu minħabba f'dak li kien għamillu ir-raġel ta' Sodoma. U hu qallu għala mxejtek ma' dan raġel fqir li ġie fartek. U r-raġel ta' Sodoma wieġeb lill-Eliezer u qallu dan ir-raġel ħuk jew jaqgħu in-nies ta' Sodoma għamluk imħallef illum biex int titkellem dwar dan ir-raġel. U Eliezer tlewwem mar-raġel ta' Sodoma minħabba ir-raġel il-fqir. U meta Eliezer resaq biex jirkupra l-ħwejjeġ mingħand ir-raġel ta' Sodoma, dan għaġġel u bġebla darab lill-Eliezer fuq ġbinu. U nixxa ħafna demm minn ġbin Eliezer. U meta r-raġel rad-demm ħataf l-Eliezer u qal: Għatini il-ħlas li ħaqni tal-li ħlistek mid-demm ħażin li kellek fi ġnibek. Għax hekk hija id-drawwa fartna, u Eliezer qallu int ferejtni u qiegħed titlobni li nħallsek dak li ħaqek, u Eliezer ma ridx jisma' mill-kliem tar-raġel ta' Sodoma. U r-raġel ħataf l-Eliezer u ħadu għand Sakra l-imħallef ta' Sodoma għall-ġudizzju. U r-raġel kellem lill-imħallef u qallu: Nitolbok bil-ħrara sidi, hekk u hekk għamel dan ir-raġel għax jien drabtu bġebla li d-demm nixxa minn ġbinu u ma jridx li jagħtini dak li ħaqni. U l-imħallef qal lill-Eliezer: Dan ir-raġel qiegħed jgħidlek il-verità. Qatt jieħ dak li ħaqqu
għax din hija drawwa fartna. U Elizer sema dan il-klim tal-imħallef u refa' ġebla u darab lill-imħallef. U l-ġebla laqtitlu ġbinu. U nixxa ħafna dem minn ġbin ta' l-imħallef. U Elizer qal: jekk din mela hija drawwa ta' artkom, għati int lil dan ir-raġel dak li kelli nagħti lilu, għax din kienet id-deċiżjoni tiegħek u int tajta. U Elizer ħalla lir-raġel ta' Sodoma mal-imħallef u telaq. U meta slaten ta' Elam kienu għamlu gwerra ma' slaten ta' Sodoma, is-slaten ta' Elam kienu ħatfu l-proprjetà kollha ta' Sodoma u ħadu lil Lot priġunier bil-proprjetà tiegħu. U meta dan kien intqal lil Abraham u mar u għamel gwerra ma' slaten ta' Elam u rkupra minn għandhom il-proprjetà kollha ta' Lot kif ukoll il-proprjetà ta' Sodoma. F'dak iż-żmien il-mara ta' Lot wildet tifla u semmija Paltit u qal għax Alla kien ħeles lilu u lil daru kollha mislaten ta' Elam. U Paltit bin Lot kibret u wieħed mill-irġiel ta' Sodoma ħada b'martu. U raġel f'irġi fil-belt biex ifittex manteniment u hu baqa' fil-belt tal-xijiem. U n-nies kollha ta' Sodoma ġelu li tinħareġ proklama ta' drawwa tagħhom li ma nittinatax loqma ħobs lil dan ir-raġel biex jiekol. Sakemm hu jaqa' mejjed fl-art u huma hekk għamlu. U Paltit bint Lot rat li dan ir-raġel mixħud fit-toroq mejjed bil-ġuħ u ħadd ma kien jagħtih xi ħaġa biex iżommu ħaj. U kien kważi ftarf il-mewt. U qalba intliet bil-ħasra għal dan ir-raġel u għal ħafna ġranet tematu bil-moħbi ħobs u dan ir-raġel reġa' ħarruh. Għax meta kienet tmur biex iġġib l-ilma kienet tqiegħed il-ħobs fil-boqar tal-ilma u meta kienet tasal fil-post fejn kien hemm ir-raġel il-fqir kienet tieħu l-ħobs mill-boqar u tagħtihulu biex jieklu. Hekk għamlet għal ħafna ġranet. U n-nies kollha ta' Sodoma u Gomorra staġbu kif dan ir-raġel seta' jissapporti l-ġuħ għal daqshekk ġranet. U qalu lil xulxin: dan jista' jfisser biss li hu qiegħed jiekol u jixrob, għax l-ebda raġel ma jista' jissapporti l-ġuħ għal daqshekk ġranet. Jew jaqpa' ħaj bħalma għamel dan ir-raġel, lanqas id-dera ta' wiċċu ma nbidlet. U 3 irġiel inħbew f'post fejn kien qiegħed ir-raġel il-fqir biex ikunu jafu min kien qiegħed joħodlu l-ħobs u l-ilma. U dakinhar Paltit bint Lot marret biex iġġib l-ilma u poġġiet il-ħobs fil-boqar tal-ilma tagħha. U marret biex ittella l-ilma minn ħdejn fejn kien ir-raġel il-fqir u ħarġet il-ħobs bil-boqar u tagħta lir-raġel il-fqir u hu kiela. U 3 irġiel raw x'kienet għamlet Paltit lir-raġel il-fqir. U qalula: mela int li kont qiegħda tmantnieh u għalhekk ma mitx bil-ġuħ u lanqas fl-apparenza ma nbidel jew miet bħall-oħrajn. U 3 irġiel ħarġu mill-post fejn kienu moħbija u ħatfu lil Paltit u l-ħobs li kien fidejn ir-raġel il-fqir. U 3 irġiel raw lil Paltit u ħaduha quddiem l-imħalfin tagħhom. Danu dak li għamlet u kienet li kienet tforni lir-raġel il-fqir bil-ħobs u għalhekk ma mitx f'dan iż-żmien kollu. Issa mela għejdulna x'inhu l-kastik mistħoq lil din il-mara tal-li kisret il-liġi tagħna. U n-nies ta' Sodom u Gomorra nġabru u nqabdu nar fit-triq tal-belt u ħadu lil-mara u tafawha fin-nar u nħarqet u saret irmiet. U fil-belt ta' Adam kien hemm mara li għamlula l-istess. Għax frustir daħal fil-belt ta' Adam biex jgħaddi l-lejlem bl-intenzjoni li l-għada fil-ħodu jmur id-dar u għad bil-qeda faċċata tad-dar ta' missier din il-mara żagħżugħa biex jieqpa' hemm għax ix-xemx kienet niżlet meta wasal f'dak il-post. U żagħżugħa ratu bil-qeda ma' ġenb il-bib tad-dar. U hu talaba biex jixrob ftit ilma u jqaltlu: int min int? U hu qalilha: illum kont għaddej fit-triq u wasal hawn meta niżlet ix-xemx. Għalhekk ħanqatta' l-lejl hawn u filgħodu ħanqum kmieni biex inkompli l-vjaġġ tiegħi. U ż-żagħżugħa daħlet id-dar
u ġabet ħobs u ilma lir-raġel biex jiekol u jixrob. U n-nies ta' Adam saru jafu b'din l-affari u huma nġabru ħadu l-żagħżugħa quddiem l-imħallfin biex huma jiġġudikawha għal dan l-għamil. U l-imħallef qal: is-sentenza tal-mewt għandha tingħata lil din il-mara għax hi kisret il-liġi tagħna u dini id-deċiżjoni għaliha. U n-nies ta' dawk l-bliet inġabru u ħarqu liż-żagħżugħa il-barra u dilkuha basel minn rasel sa saqajja kif kien ordna l-imħallef u poġġewha quddiem ferħ kbir ta' naħal li f'dak il-ħin kienu fil-bejtiet tagħhom. U n-naħal taru fuqha u nigżuha tant li ġisimha kollu ntnefaħ. U ż-żagħżugħa qajtet minħabba n-naħal, imma ħadd ma ta' kasa jew tħassara, u l-ajjat tagħha tela lejn is-sema. U xel Jahwe blada bħal dan u għall-emejjel kollha tal-bliet ta' Sodoma, għax huma kellhom abbundanza ta' ikel u kellhom tranquillità bejniethom, imma xorta ma kinux isostnu l-fqar u l-dawk fil-bżonn. U f'dak il-jiem l-emejjel ħżina tagħhom u dnubithom żdiedu quddiem Jahwe. U Jahwe bagħat għal tnejn mill-anġli dawk li kienu ġew id-dar ta' Abraham biex jeqret lil Sodoma u l-bliet tagħhom. U l-anġli qamu minn ħdejn il-bib tal-arix ta' Abraham wara li kienu kielu u xorbu u waslu Sodoma fil-għaxija. U dak il-ħin Lot kien qiegħed bil-qiegħda fid-daħla ta' Sodoma. U malli rom qam u mar jilqagħhom u baxxa rasu lejn l-art qudiemhom. U nsista ħafna magħhom u ħadhom ġewwa d-dar tiegħu u lestilhom ikel u huma kielu u għaddew il-lejl kollu fid-dar tiegħu. U l-anġli qalu lil Lot: qum u itlaq minn dan il-pajjiż, int u kull maqut tiegħek li ma tinqeridx fil-kastig ta' din il-belt għax Jahwe sejjer jeqred dan il-pajjiż. U l-anġli ħatfu id Lot, id martu u id uliedu u dak kollu li kien tiegħu u ħarġuh u wasluh il-barra mill-bliet. U huma qalu lil Lot: aħrab għax hemm ħajtek fin-nofs. U hu ħarab ma' dawk kollha li kienu tiegħu. U Jahwe bat xita fuq Sodoma u Gomorra u fuq dawn il-bliet kollha xita ta' kubrit u nar mismewwiet minant Jahwe. U ered dawk l-bliet u l-pjanura u l-abitanti ta' dawn l-bliet u dak kollu li kien jikber fl-art. U Għado, il-mara ta' Lot, ħarset lura biex tara l-erda tal-bliet għax ħasset tal-bniet tagħha li baqgħu f'Sodoma għax huma ma marrux magħha. U ħarset lura u saret plier tal-melħ li għadu hemm f'dak il-post sal-lum. U l-gniedes li kienu f'dan il-pajjiż ta' kuljum laqgħu l-melħ saqajhom u kull filgħodu kien jerġa' jfeċċ mill-ġdid. U huma reġgħu laqgħuh u baqgħu jagħmlu hekk sal-lum. U Lot u tnejn minn uliedu l-bniet li baqgħu miegħu ħarbu lejn l-art ta' Adullam u għal xi żmien baqgħu hemm. U qam Abraham kmieni filgħodu biex jara x'kien ġara mill-bliet ta' Sodoma u ħares u ra d-doħħan tal-bliet tiela l fuq qisu doħħan ta' forn. U Lot u ż-żewġ uliedu bniet baqgħu fil-ar u huma ġelu lil missierhom jixrob l-inbit u mteddu miegħu għax huma qalu li ma kien hemm l-ebda raġel fuq l-art li seta' jqajjem nisel minnhom għax huma ħasbu li l-art kollha kienet inqerdet. U tnejn imteddu ma' missierhom u tqalu u wildu subien. U l-kbira semmiet lil-bina Moab għax qalet minn missieri jiena tqalt u missier il-Moabin sal-lum. U żgħira wkoll wildet iben u semmietu bin Ammi li hu missier l-Ammonin sal-lum. U wara dan Lot u ż-żewġ uliedu bniet telqu minn hemm u għammar in-naħa l-oħra tal-Ġordan ma' żewġ uliedu bniet u wliedhom subien. U l-ulied subien ta' Lot kibru u marru ħadu għalihom nisa biex ikunu marthom mill-art ta' Kanaan u wildu tfal u nislu u katru. Tmiem il-kapitlu.